Fl-aħħar sentejn tħawwlu aktar minn 2000 siġra grazzi għall-programm LEAF tal-għaqda mhux governattiva Nature Trust. Dan intqal waqt ċerimonja tal-għoti taċ-ċertifikati lil 31 skola madwar Malta li fl-aħħar sena ħadmu għatih favur l-ambjent. One News kellem mawħud mill-istudenti rappreżentanti ta' diversi skejjel li attendew għal din iċ-ċerimonja u ma tkellmu dwar il-ħidma ambjentali tagħhom matul l-aħħar sena. Dis-sena bħala skola tar-raba ta' Għawdex ħawilna s-siġar ta' ġuda u l-arbuxelli fil-playing field tar-raba ta' Għawdex blajnuna ta' sindku tar-rabat. Bnejna s-serra bil-flus li rbaħna tal-Trior Town u bil-flus oħra tal-fondi tal-iskola. Komplejna nkabru s-siġar fej li imorru l-ura għal sentej li jista tikbru sewwa. Meta dawn is-siġar jikbru għandna postijiet apposta bħal Mwassata u St. Joseph fej niżilawhom. Aħna żraqna il-pjanti ġottazzi tal-jogurt biex inkabruhom. 13 minn 31 skola nataw ċertifikat għal partiċipazzjoni tagħhom fil-programm Trior Town finanzjat mill-Ministeru għall-Ambjent. Programm li permezz tiegħu matul l-aħħar sena tħawwlu 600 siġra u arbuxxell dwar il-lokalità rispettiva tagħhom. Preżentament 52 skola jipparteċipaw fil-programm LEAF. Il-President tan-Nature Trust, is-Sur Vince Attar, spjega kif permezz ta' dan il-programm qed jinbet iżjed l-għarfien favur it-tħaddir tal-lokalitajiet tagħna fost it-tfal sa minn età żgħira. L-idea huwa li aħna biex inkomplu noħolqu kuxjenza pubblika kemm l-ambjent naturali huwa parti wkoll mill-ambjent tagħna tal-bniedem, ġifieri mingħajru hekk aħna ma nibżgħux għall-ambjent naturali, l-bniedem se jkollu kwalità tal-ħajja aħjar u għalhekk qed noħolqu kuxjenza fit-tfal biex japprezzaw dal-ambjent li huwa l-wirt tagħna. Fit-tmiem l-attività l-istudenti preżenti għal din iċ-ċerimonja nataw numru ta' speċi indiġeni sabiex ikunu jistgħu jħawluhom fl-iskejjel tagħhom. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.